Grupp ta' riċerkaturi Maltin fil-Fakultà tal-Botjatrija u l-Inġinerija jinsabu għaddejjin b'ħidma biex jiżviluppaw suletta li għandha lan li tnaqqas il-pressjoni fuq parti mis-sieq ta' pazjenti li jkunu morda bid-diabete. L-ispeċjalista David Gatt li qed jaħdem fuq dan il-proġett bl-isem ta' iFoot għalli f'pajjiżna jsiru madwar 500 amputazzjoni fis-sena. Spjega li l-pressjoni tal-mixi ġieli twassal għal feriti li l-pazjent bit-sokkor ikollu fis-sieq u li spiċċaw iwasslu għal amputazzjoni. Dr. Gatt spjega li dan il-proġett għandu l-potenzjal li jkun invenzjoni unika fid-dinja li tkun ta' għajnuna kbira għal dawk kollha li jbatu mid-diabete. Hija teknoloġija ġdida, avvanzata, komputerizzata wkoll illi persuna li għandu d-diabete meta juża din teknoloġija se timmaneġġja in real time il-pressjoni li jkun hemm fil-qiegħ tas-sieq u tbiddel il-pressjoni waqt li persuna timxi. Dan il-proġett huwa wieħed minn 6 li jista' jsir kummerċjalment vijabbli wara li ngħata għotja ta' 20,000 euro mill-programm Take Off Seed Fund Awards. Dr. Gatt qal li permezz ta' din l-għotja se jkunu jistgħu jqabdu inġinier sabiex jaħdem fuq dan il-proġett. Id-direttur ta' Take Off Seed Fund Awards, il-professur Russell Smith, spjega kif dan il-programm jgħin il-bosta intraprendituri ġodda jibdew jatwaw l-invenzjoni tagħhom. Qal kif għall-intraprenditur li tirċievi fondi mill-istat hija għajnuna kbira. Often seed funding comes from friends and family, but to get seed funding from both government and university backing adds an extra something. It's telling people that other people have approved what you're doing and that they back it and support it. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo saħaq dwar l-importanza li s-sistema edukattiva tagħna ma tkunx waħda li tillimita l-kreattività. Qal li dawn l-intraprendituri ġodda huma xempju ta' kemm il-kreattività hija waħda mill-aqwa attributi ta' kull student. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.